Il-Kunsill Lokali ta' Rabat permezz tal-appoġġ ta' fondi Ewropej bilan li tiżdied is-sostenibilità favur l-użu tal-ilma tax-xita, inawgura x-xogħol ta' tisbieħ li sar fuq ġnien Patri Martin Karwana fi Pjazza San Dominku. It-tisbieħ ta' dan il-ġnien li sar b'investiment ta' aktar minn €900,000 involva pavimentar ġdid u tibdil ta' bankijiet li ġew attrezzati biex jilqgħu għall-elementi flimkien ma' installazzjonijiet ta' dwal ġodda li huma effiċjenti fl-użu tal-enerġija. Bl-applikazzjoni GI Fluids, il-proġett tal-ġnien għandu fiċ-ċentru tiegħu lan li l-ilma tax-xita li jinżel fl-ispazju kollu tal-ġnien jiġi assorbit fl-ilma tal-pjan biex dan ikun wieħed sostenibbli. Fil-fatt intuża materjal apposta biex l-ilma tax-xita jibqa' jiskula. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Miriam Dalli, saħqet kemm hu ta' sodisfazzjon li qed tawgura proġett ta' tisbieħ li l-għan primarju tiegħu u s-sostenibilità ambjentali u li l-ilma tax-xita ma jintilifx. Is-Sindku tar Rabat Sandro Kraus sostna kemm hu importanti li l-familji u r-residenti rabtin ikollhom spazji miftuħa bħal dawn. Dan hu proġett ieħor li l-Kunsill Lokali lesta f'din il-leġislatura huwa proġett fejn qed nagħtu spazju miftuħ ġnien Patri Martin lir-residenti lura peress li għal ħafna snin dan kien ġnien mitluq. Illum prattikament biddilna l-aspett infrastrutturali, id-dawl, il-bankijiet u allura qed nerġgħu nirregalaw lura lir-residenti tagħna speċjalment l-anzjani u l-itfal tagħna ġnien iktar sigur.